Offerta ta' kuljum. Alla Missier, noffrilek dan il-jum bit-talb, il-ħsibijiet, il-kliem, il-ħidma, il-ferħ u d-batija kollha tiegħi. Faqda sħiħa ma' Ġesu ibnek li jkompli joffri lilu nnifsu fl-Ewkaristija għal ħelsien tad-dinja. Għamel li l-Ispiritu Santu li mexxa lil Ġesu ta' qalb ħelwa u umli, imexxi lilu wkoll u jkun ta' qawwa għalija biex inkun xut tal-imħabba tiegħek. Ma' Marija, Omm il-Mulej u Omm il-Knisja, nitolbok b'mod speċjali skont il-femiet tal-Papa għal dan ix-xahar.